It-traċedja li seħħet din il-ġimgħa fil-villaġġ Korat ta' Bunika ħallit lil diversi Korati xokjati. Dan kif l-awtoritajiet lokali għamlu dak kollu possibbli biex jisalvaw lill-4 Maltin li spiċċaw fil-baħar bil-karozza b'kollox, għalkemm l-isforzi tal-għaddasa kienu kollha għal xejn. Il-medja tal-Kroazja ħarġet aktar dettalji dwar id-dinamika ta' kif seħ dan il-każ traġiku li ħasat il-ħajja tal-koppji Jeremy u Lorraine Gambin u Kevin u Sandra Bonnici. Il-website tal-ġurnal 24 Sat rrapportat li l-karozza li kienu fiha l-Maltin li kienet tal-kiri waqgħet minn għoli ta' madwar 7 metru minn fuq irdu u l-ewwel li realizzaw b'dak li seħ kienu l-individwi fil-karozza li kienet qed issuq qudiemhom u li ndunaw mill-mera li l-vettura Range Rover kienet sparixxiet minn warajhom. Is-sewwieq tal-karozza waqaf wara Range Rover fil-baħar taħt l-irdum u mal-ewwel ċempel għall-għajnuna. Ritratti pubblikati mill-medja lokali juru kemm huwa qoli l-post li minnu waqgħet il-karozza li kienu fiha l-Maltin bl-impatt mal-baħar ikun wieħed qawwi, tant li anke ħarġu l-airbags tal-vettura. L-inċident seħħ il-ħamis fl-4 ta' nofsinhar. Intant għada mistennija ssir l-awtopsja fuq il-katavri.